Natukom il-lejla tajba. F'xandira diretta mis-Santwarju Arċipretali tal-Immakolata Kunċizzjoni u San Giuseppe fil-Qala Għawdex, inselmulkom u nilqowkom għal velja tal-ordinazzjoni djakonali ta' Ħuna Gabriel Vella, seminarista minn din l-istess parroċċa, illi għada il-ġimgħa 18 ta' Ġunju sejjer jiġi ordnat djaknu mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma fil-Knisja Katedrali. Kif hija drawwa sabiħa fid-Djoċesi ta' Għawdex, lejlet l-ordinazzjoni, il-komunità parrokjali minn fejn ikun ġej seminarista jew seminaristi, flimkien mal-familji l-qraba, imma flimkien mal-Knisja kollha, jingħaqdu sabiex jitolbu f'sara ta' talb illi tibda f'post partikolari din id-darba fl-istess Knisja Parrokjali tal-Qala u tkompli matul il-lejl sħiħ fil-kappella tas-Seminarju Maġġuri tal-Qalb ta' Ġesu fil-Belt Victoria, kif se jiġri wkoll matul dan il-lejl sa għada kmieni filgħodu. Nilqgħu magħna għal din ix-xandira lilkom li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex kif ukoll tal-Parroċċa tal-Qala, kif ukoll lilkom kollha li tinsabu maqudin magħna kemm permezz tal-viżwal kif ukoll permezz tar-radijiet komunitarji. Ejjew bħala Knisja waħda ninaqdu flimkien sabiex nitolbu l-lejla għal Ħuna Gabriel Vella. Dar ta' Alla sabiex nitolbu għal Ħuna Gabriel Vella li għada ser jiġi ordnat djaknu. Kien propju mill-fonti ta' din il-Knisja li Gabriel irċieva l-mamudija 25 sena ilu u għada ser wieġeb iva lil Alla sabiex bħala ibn maħbub tiegħu jaqdib l-imħabba lil poplu tiegħu bħala djaknu. Nħeġġixkom għalhekk biex tieħdu sehem sħiħ di ċelebrazzjoni fi waqt li nfakkarkom biex titfu l-mobiles tagħkom. Inkantaw minn fuq il-foljet li tqassam numru 1, Spiritu Qaddis. L-animazzjoni tal-kant taċ-ċelebrazzjoni tal-lejla se ssir minn grupp ta' żgħażagħ tal-parroċċa. Nħeġġukom anke minn djarkom sabiex tieħdu sehem anke jekk mhux b'fomkom imma bil-qalb tagħkom f'dan il-mument ta' talb. Il-velja tibda bil-purċissjoni tal-bidu imexxija miċ-ċelebrant ir-rettur Dun Richard Farrugia. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulk
Il-mulej ma'kom. Uti eżis, ninsabu l-lejla miġbura madwar ħuna Gabriel li għada ser jirċievi l-ordni ta' djakonat. Bħala Ministru tal-Altar, Gabriel se jkun imsejjaħ biex ixandar l-Evanġelju, iħejji dak li hu meħtieġ għas-sagrifiċċju tal-Ewkaristija, iqassam il-ġisem u d-dem tal-mulej, iwassal it-tagħlim nisrani, imexxi laqgħat ta' talb u skont il-ħtieġa jagħmel, jassisti żwieġ u jbierku, jagħmel id-vjatku lill-moribondi u jmexxi l-liturġija tal-funerali. U se jaqdi f'isem l-isqof il-Ministeru tal-Imħabba lill-aħwa fil-bżonn. Għandna għalfejn għalhekk il-lejla nitolbu għalih sabiex bil-għajnuna ta' Alla fil-qadi ta' dmirijietu iġib ruħu b'tali mod li l-kol naraw fih id-disċiplu veru ta' dak li ġi fid-dinja mhux biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Birek mulej dan il-mażul tiegħek, ismana nitolbuk mulej. Birek u qaddes dan il-mażul tiegħek, ismana nitolbuk mulej. Birek qaddes u jikkonsagra dan il-mażul tiegħek, ismana nitolbuk mulej. Nitolbu. O Alla, intallimt il-ministri tal-Knisja tiegħek biex ifittxu mhux li jkunu moqdija, iżda li jaqdu lill-aħwa kollha. Imla lil dan il-qaddej tiegħek Gabriel bil-ħeġġa fil-ħidma tiegħu, għejnu jagħti s-servizz tiegħu b'qalb ħelwa u żommu sħiħ sal-aħħar fit-talb bi Kristu Siedna. Nibqgħu bil-wifqa u nilqgħu it-tħabbira tal-Evanġelju bil-kant tal-Alleluja. Issa sejjer jiġi imxandar il-Vanġelu, wieħed mid-dmirijiet ta' djaknu se jkun propju dak li jxandar il-kelma ta' Alla, il-Vanġelu li issa sejjer jinqara mill-Arċipriet Dun Ignazju Borġ. Il-mulej ma'kom. Jek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Kienu mexxin fi triq tilejn lejn Ġerusalem u Ġesu kien miexi qudiemhom u huma kienu maġbin u l-oħrajn li kienu mexxin warajhom kienu mbeżżejn. Reġa' sejjaħ l-12 ħdeħ u beda jgħidilhom min xis kien xejn jgħaddi minn għalih. Ara, issa aħna tilejn Ġerusalem u bin il-bniedem se jingħata f'idejn l-assassin il-kbar u l-kittiba, jaqtawilu għal-mewt, jerħuh f'idejn il-pagani, dawn imbagħad jiddieħku bih, jobsqulu fuqu, jagħtuh bis-swat, joqtluh, wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Ġabu Ġwanni u l-Zebedew resqu lehu qalulu Mgħallem, dan li ser nitolbuk riduk tagħtihulna. Xi tridu nagħtikom, staqsihom, u huma weġbuh. Ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk weġbuh.
fil-glorja tiegħek. Ma Ġesu qalilhom, ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titgħamdu bil-magħmudija li bija se nitgħammed jien? Għandna qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu, il-kalċi li se nixrob jien tixorbu iva u titgħamdu wkoll bil-magħmudija li bija se nitgħammed jien. Imma l-wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra meta semgħu dan saħnu għal Ġabu u għal Ġwanni, imma Ġesu sejħilhom qalilhom, tafu intom dawk in-nies li l-bnedmin jgħodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqkom u l-kbarat tagħhom iħadmu s-seta tagħhom fuqkom. Foskom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun il-kbir foskom għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel foskom għandu joqgħod il-sir ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi, biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Smajna x-xandir tal-Vanġelu skont San Mark, kapitlu 10, versi 32 sa 45. Vanġelu li nistgħu nsejħulu emblematiku għaliex jatina direzzjoni li Ġesu xtaq jagħti lid-dixxiepli tiegħu, direzzjoni lejn Ġerusalem, il-belt li fiha bin il-bniedem kellu jiġi s-sagrifikat għal fidwa tal-kotra. Imma huwa wtila lejn Ġerusalem, Ġesu bid-dixxiepli mixin warah, irid jgħallimhom it-triq tal-qadi, it-triq tas-servizz. Propju tidher stramba kif dawn iż-żewġ dixxiepli jistaqsuh għal post tal-glorja biex joqogħdu wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk tiegħu meta Ġesu għamilha ċara illi l-missjoni li għalija kien qed jistedinhom biex jimxu warajh u biex iwettqu kienet missjoni ta' tbatija, ta' sagrifiċċju, ta' qadi. U għalhekk il-kelma li tispikka lejn l-aħħar tal-Vanġelu bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi, biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Din hija l-missjoni, dan huwa l-ministeru ta' kull nisrani, imma b'mod partikolari ta' djaknu, li huwa imsejjaħ kif smajna fl-introduzzjoni tal-bidu mill-rettur Don Richard Nazzarjano Farrugia biex fil-Knisja ikun għaddej tal-altar, għaddej tal-foqra, għaddej fil-liturġija, imma għaddej ukoll fid-dinja. Għalhekk b'dan il-kliem sinifikanti ħafna ta' Ġesu fil-moħħ u fil-qalb tagħna, ejjew nitolbu mhux biss illi Gabriel ikun tassew djaknu skont il-qalb ta' Alla, imma li kull wieħed u waħda minna infittxu li nkunu għaddejja ta' xulxin. Mhux ħsiebna kif ħankunu l-ewwel, imma kif qalilna Ġesu min irid ikun il-kbir fostna għandu jfittex li jkun il-qaddej li l-sir ta' kulħadd. Ejjew inwieġbu għal din il-kelma, kelma u bxara tajba, bil-kant tas-salm. Min jaqdi lili jagħtih ġieħ missieri li hu fis-smewwiet flimkien. Min jaqdi lili jagħtih ġieħ missieri li hu fis-smewwiet. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej, infaħħar il-mulej tul ħajti kollha. Nani lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. La tittamawx fil-kbarat għax il-bniedem ma jsalvakomx flimkien. Min jaqdi lili jagħtih ġieħ missieri li hu fis-smewwiet. Ma li toħroġ ruħu lejn l-art jerġa' jmur, jintemmu dakinhar ħsibijietu. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu, min għandu t-tama fil-mulej Alla tiegħu flimkien. Min jaqdi lili jagħtih ġieħ missieri li hu fis-smewwiet. U li jagħmel is-sema, l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom. U li jżomm kelmtu għal dejjem, u li jagħmel ħaq lil maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin flimkien.
min jaqdi lili jagħtih ġieħ missieri li hu fis-smewwiet. Il-mulej jeħles lill-imjasrin, il-mulej jiftaħ l-għajnejn tal-omja, il-mulej jerfa l-milwijin, il-mulej joħobb il-ġusti, il-mulej iħares il-barranin, u li jżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena iħarbtilhom triqathom flimkien. Min jaqdi lili jagħtih ġieħ missieri li hu fis-smewwiet. Wara li smajna il-kelma tal-Alla, ejjew issa nisimgħu il-kelma tal-Papa Franġisku li għandu ħafna tal-im sabiħ dwar is-servizz il-qadi fil-Knisja u għal-mod kif hu ħares lejn il-poplu tal-Alla u il-poplu li jaqdi lil xulxin. Tal-im tal-Papa Franġisku. L-istedina għal-qadi tippreżenta aspett partikolari li jeħtieġ noqogħdu attenti għalih. Taqdi jfisser fil-parti l-kbira tieħu ħsieb tad-dgħajjef. Naqdu jfisser nieħdu ħsieb ta' dawk li huma dgħajfin fil-familji tagħna, fis-soċjetà tagħna, fil-poplu tagħna. Huma l-uċuħ li qed ibatu m'għandhomx min jiddefendihom u maħqurin li Ġesu jipproponilna inħarsu lejhom u jistedinna konkretament biex inħobbuhom. Imħabba li titlaħħam f'emejjel u f'deċiżjonijiet. Imħabba li tidher fid-diversi dmirijiet li bħala ċittadini aħna imsejħin inwettqu. Huma persuni tad-demm u l-laħam bil-ħajja tagħhom, l-istorja tagħhom u speċjalment id-djufija tagħhom li Ġesu jistedinna niddefendu, nassistu u naqdu. Għax li tkun nisrani ifisser taqdi d-dinjità tal-aħwa, tissielet għad-dinjità tal-aħwa u tgħix għad-dinjità tal-aħwa. Għalhekk in-nisrani quddiem il-ħarsa konkreta ta' dawk li żjed dgħajfa u dejjem mistieden iwarrab għal ġenb il-ħtiġijiet tiegħu, l-istennijiet tiegħu, ix-xewqat tiegħu ta' omnipotenza. Il-koll aħna msejħin għal vokazzjoni nisranija tal-qadi li jaqdi u biex ngħinu lil xulxin ħalli ma naqgħux fit-tentazzjonijiet tal-qadi li jinqeda. Il-koll aħna mistednin imħarka minn Ġesu biex inħossu ma' xulxin b'inħabba. U dan mingħajr ma nħarsu madwarna biex naraw ta' ma' ġenbna x'inhu jagħmel jew ma jagħmilx. Jgħidilna Ġesu, jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed, għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. Dan isir l-ewwel wieħed. Ma jgħidx jekk ta' ma' ġenbek irid ikun l-ewwel wieħed ħajaqdi. Jeħtieġ noqogħdu attenti minn dik il-ħarsa li tiġġudika u aktar nitħeġġu biex nemmnu fil-ħarsa li kapaċi tibdel li għalija jistedilna Ġesu. Għalhekk il-qadi qatt ma hu ideoloġija għax ma jaqdix l-idejat imma il-persuni. Għaliex eżis ħuti, min ma jgħix biex jaqdi ma jiswiex biex jgħix. Diskors daqshekk ieħor qawwi li jmiss il-qalb tal-Papa Franġisku illi nġorruh magħna wkoll illejla sabiex nifhmu tassew x'ifisser naqdu u mhux ninqdew. Ejjew issa nieħdu sehem permezz tal-kant. Ejjew flimkien
U issa ejjew nisimgħu ir-riflessjoni illi se jaqsam magħna iċ-ċelebrant illi qed imexxi din il-verja tal-lejla, Father Richard Farrugia, ir-rettur tas-Seminarju ta' Għawdex. Jgħidu li għan-niżla kull qaddis jgħin, jekk naqblu mis-santwarju tal-Kunċizzjoni lejn Ħondoq, ma naħsibx insibu diffikultà biex niżlu għal isfel. Huwa veru li għan-niżla kull qaddis jgħin, huwa wkoll veru li hemm ċertu inżul li tassew għandek bżonn l-għajnuna tal-qaddisin biex tagħmlu. Għada fil-katedral xi ħadd ħajinżel minn dud għal tulu fl-art u ħanitolbu litanija sħiħa ta' qaddisin, ibda mill-Verġni Marija, kompli San Giuseppe u l-bqija biex nitolbu għal dak li jinsab minn dud fl-art għax niżel mal-art. Għaliex ħuti ċertu inżul ta' bilħaq jitlob impenn li jiena ninżel biex ninata. Huwa impenn jixbaħ lil dak tat-tela, it-tela tas-salib. Fil-Vanġelu smajna id-dixxipli telejn lejn Ġerusalem. Imma din it-triq hija possibbli. Dan l-inżul huwa aċċessibbli. Għalfejn, għax qudiemhom kien miexi Ġesu. Quddiemek Gabriel hemm miexi Ġesu. U l-emozzjonijiet huma ħafna. Tal-qrib smajna qegħdin jistaġbu għax il-kbir għadu ġej, min jaf x'ħolmu li se jiġri Ġerusalem. Dawk li huma naqra maqtaw illura dawk imbeżżejn għaġġej l-inkwiet dan Ġesu mhux kapaċi jħalli lill-maqiet. U forsi din l-esperjenza ta' kull min jibda miexi wara l-mulej. Kien hemm momenti fil-ħajja tiegħek Gabriel u jistgħu anki jixtu daw kollha li għaddew mill-esperjenza li wieġbu iva lill-mulej fejn kien hemm staġib, ħolm kbir, kien hemm momenti ta' biża', biss dejjem hemm il-mulej quddiem u dak l-importanti. Dak il-mulej li tal-Vanġelu għat-tielet darba qed jgħid lil dawk li huma miegħu isma' x'inhu l-kobor tiegħi, x'inhi l-qawwa tiegħi. Bin il-bniedem se jkun moti f'idejn il-qassisin il-kbar, f'idejn il-pagani jisalbuh, imut, fit-tielet jum iqum. Ġesu jħabbrilhom l-inżul jiena ħaninżel, ħaninata, ħansir dona l-oħrajn. U dan huwa l-kobor tal-imħabba li jiena nsir rigal. U mhux faċli għax aħna rridu kollox fil-kontroll tagħna, ħajt immexxija jien, immur fejn noħlom jien, immur fejn jaqbilli jien. Imma kemm hu sabiħ meta jiena ngħidlu mulej fidejk. Bil-qawwa ta' Kristu li sar rigal għall-oħrajn. Rigal li jista' jiġi tradut bħalma wassal biex għamel Ġuda. Imma rigal fidejn Alla l-Missier biex tifdi l-bnedmin. Dan hu l-inżul ta' Ġesu. Indummu biex nifhmuh u ħajjitna kollha hija skoperta ta' xi fisser ninżlu bħal Ġesu. Issa bih x'inhu li aħna nkunu naqra wiċċna tost bħalu li Zebedew. Ma'allem li se nitolbuk nixtiequk tagħtihulna. U li ma'allem għax kapaċi jinżel ma joħux għalih, jinżel għal-livell tagħhom. Xi tridu nagħmlilkom? Li noqogħdu fuq il-lemin u x-xelluk tiegħek fil-glorja. Dik kienet il-ħolma tagħhom. Ġesu imma mbagħad bil-mod il-mod jurihom fejn il-glorja, mhux biss lilhom imma anke l-għaxra l-oħra apostli li ma tkellmux, imma xtaqu jkunu kbar quddiem id-dinja. Huwa importanti li aħna dejjem
niftħu qalbna ktieb quddiem il-mulej Ġesu. Ħalli nħallu lilu jaqdina. Ma jimpurtax hekk il-Ġesu ngħidulu x'inhu l-ħolm tagħna, l-ambizzjonijiet tagħna, l-fantażiji tagħna. Huwa naturali, Alla ħares mhux hekk, li wieħed joħlom ħwejjeġ kbar, li wieħed joħlom saħansitra l-impossibbli bħala li issa jista' jsir possibbli. Għax wieħed jixtieq jagħmel il-ġejt, jixtieq iħalli timbru, wieħed qiegħed jirriskja ħajtu għal dan kollu. Imma jekk aħna niftħu qalbna mal-mulej li sejrin nagħmlu l-ġejt u nħallu timbru, dak il-mulej li jinżel għal-livell tagħna u jerfana għal-livell tiegħu. U dan huwa għalfejn qegħdin nitolbu għalik il-lejla Gabriel biex intu tinżel dejjem aktar fl-abbiss tal-imħabba ta' Kristu li jingħata, ħalli dejjem lilu jkun dak li jniżlek u li jerfek il-fuq. Ħalli tibqa' dejjem ktieb miftuħ qudiemu. Għax jekk tagħmel hekk ħadd titgħallem minnu kif tkun djaknu, billi tħalli l-Kristu jkun id-djaknu tiegħek. Xi tridni nagħmellek? U l-mulej jurina l-istrumenti qalilhom lesti tixorbu l-kalċi li se nixrob jien, lesti tozzu bil-magħmudija li bija sejjer li tagħmel jien. Jekk mhux sejjer żball kien it-2 ta' April ta' 25 sena ilu li ġejt hawnhekk tarbija u rċivejt il-magħmudija. U wara 25 sena qegħdin hawn mill-ġdid għax dak l-ilma xarbek sew. U l-mulej qed jgħidlek għodos aktar fil-magħmudija tiegħi, għodos aktar. Uħu l-kalċi. Hekk minn għada nibdew naraw il-Gabriel jieħu ħsieb fuq l-artal, il-kalċi jkun xi ħaġa li jieħu ħsiebha ħafna hu. Jipprepara l-kalċi, jolli l-kalċi, jista' wkoll jippurifika l-kalċi. Għalfejn għaliex id-djaknu marbut ħafna mal-kalċi. Hekk Sant Wistin meta jippurifika fuq San Lawrenz jgħid hekk, u nistgħu nużaw bħal kull djaknu, jgħid San Lawrenz kien djaknu tal-Knisja ta' Ruma. Issa int tkun djaknu fil-Knisja ta' Għawdex. U jkompli jgħid Sant Wistin għal San Lawrenz jgħid hemmhekk hu kien Ministru tad-Demm ta' Kristu u hemmhekk f'isem Kristu xerret id-demm tiegħu. Jalla, u dan nitolbu għalik u anki għalina is-saċerdoti li aħna nibqgħu nġorru anki l-karattru ta' djakni ġewwa fina sabiex qatt ma ninsew minn aħna. Jekk inti tieħu ħsieb il-kalċi ta' Kristu u biex inti tieħu ħsieb id-demm ta' Kristu fuq l-artal, dejjem aktar tħalli d-demm tiegħek jitbaqbaq bid-demm tal-passjoni tiegħu. Wieħed storiku u hawnhekk nagħlaq fuq l-istorja tal-ordni tad-djakonat, ċertu Langerter, jgħid hekk għal djakonat fi żmien il-Medjuevu. Jgħid id-djakonat fil-bidu kien ministeru tal-imwejjed biex jaqdi lir-Romol. Imbagħad spiċċa ministeru biex wieħed jaqdi l-artal tas-sakrifiċċju. Qal id-djaknu fil-Medjuevu kiber fil-prestiġu fid-dinjità. Imma djaknu ma baqax aktar jorbot miegħu il-fardal u jinżel jaħsel saqajn il-foqra bħal Kristu Sidna. Immissa flok il-fardal, id-djaknu għandu it-tuniċella, il-libsa liturġika. U sa frattant osfor il-Ministeru tal-Foqra li id-djakonat bħala sagrament u msejjaħ sabiex jifakkar li l-Knisja fih fil-Ministeru tal-Foqra. Jalla u hawnhekk nitolbu għali Gabriel, jalla inti dak li sejjer tgħix għada jkun il-bidu u xek ta' dan il-karattru ta' djaknu li jingħata. Mat-tuniċella li ħatilbes fil-liturġija tinsix il-fardal biex twassal il-Kristu għand l-oħrajn. Ħalli lilu jimlik bl-imħabba tiegħu. Dak Alla li bħalma smajna fis-Salm ħalaq kollox, kull ma jinsab huwa dak Alla li jagħmel ħaq mal-maħqurin, li jagħti l-ħobs lill-imġewħin,
li jeħles lill-imjasrin, li jiftaħ għajnejn il-omja, li jerfa lill-milwijin, li jħobb lill-ġusti, li jħares lill-barrani u li jżomm lill-tim u lill-armla. Dan huwa l-mulej li tisejjaħlek għal warajh. Allura eżi sejjew nitolbu għax dan huwa s-sem tagħna. Jekk illum qegħdin hawn ħafna minnkom min jaf kemm għandkom tifkiriet ta' dan iż-żagħżugħ qed jikber. Għax għandkom il-koll sem mill-istorja tiegħu, il-koll aħna frott storja ta' persuni, ta' komunità, ta' parroċċa. Ejjew nibqgħu nitolbu għalih sabiex hu jibqa' jfassal Kristu ħajtu fuq Kristu. Jiġi fid-dinja mhux biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Ir-riflessjoni u l-eżortazzjoni tar-rettur tas-seminarju ta' Għawdex, il-kanonku Richard Nazzareno Farrugia, waqt din il-velja ta' talb għal ħuna seminarista Gabriel Vella mill-parroċċa tal-Qala fejn qed inwasslulkom din ix-xandira illi għada ser jiġi ordnat diaknu mill-Isqof ta' Għawdex Anton Teuma. Din is-sena speċjali dedikata lilu. Dan il-moment jew induru lejn il-ħarries tal-vokazzjonijiet kif isejjaħlu l-Papa Franġisku u nafdaw lil ħuna Gabriel fil-kent tal-Qalb Safja u Paterna ta' San Giuseppe. Fuq il-fuljet numru 3. Forsi mhix kombinazzjoni illi din is-sena meta il-Papa sejħilna sabiex niċċelebraw sena Ġuseppina fl-okkażjoni tal-150 anniversarju mindu il-Beatu Papa Pio IX poġġa lil San Giuseppe bħala protettur tal-Knisja Universali illi qed issir din l-ordinazzjoni ta' iben il-Parroċċa Ġuseppina tal-Qala. U għalhekk xira illi jinsegwu dal-mument sabiħ ta' din it-talba ta' affidament lil San Giuseppe, protettur tal-Knisja. Daw il-ħuna fidejn San Giuseppe u bil-motek nitolbu flimkien din it-talba ta' affidament. Slima għalik, ħarris tal-feddej u raġel tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu kiber u sar raġel, u mqaddes Giuseppi u missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Mexxi fit-triq tal-ħajja lil dan ħuna Gabriel. Inti r-raġel kastissimu li ħabbejt mingħajr ma żammejt xejn għalik. Ejn lil dan ħuna biex jimtela bimħabba safja, ħalli bħalek jagħmel minn ħajtu għotja għall-oħrajn. San Giuseppe għalik il-qadi ma kienx biss ideal għoli imma sar regola tal-ħajja ta' kuljum. Inċammart il-kmiem biex tfittex tadatta post fejn seta' jitwieled Ġesu. Tħabat biex tiddefendih mill-korla ta' Erodi, organizzajt vjaġġ ta' malajr lejn l-Eġittu. Kont lest terġa' lura malajr lejn Ġerusalem meta ntilef Ġesu. Żammejt il-familja fuq saqajja biex xogħol tiegħek anke fard barranija. Kont fuq din l-art id-drieħ miftuħ tal-missier tas-sema fuq ibnu. Aqla l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ lil Gabriel ħalli jilqa u jgħix is-sejħa li jkun fuq l-art id-diraj miftuħa tal-missier li ħabirku għal ulidu il-bnedmin. San Giuseppe kun għal dan ħuna xempju ta' disponibilità, ħajkun mimli b'dik loża attenta u ħabrika fejn ma jfittix l-ambizzjonijiet jew l-interessi tiegħu imma jieħu ħsieb ta' dak li l-mulej permezz tal-Knisja sejjer jafdalu. Għaddej fidilu għaqli għat-talb tiegħek għamel li l-mulej isawwab fuq dan ħuna l-ispirtu tiegħu, ħajkebbes fih kuraġġ kreattiv biex hekk permezz tiegħu iwettaq ħwejjeġ tal-għaġeb kif għamel fik. Isma' talbna sabiex il-ħolm tiegħu ikun il-ħolm tal-ħwejjeġ tas-sema, il-ħeġġa tiegħu tkun dik tal-iben li ħarist u rabbejt, is-sentimenti tiegħu ikunu dawk tal-qaddej li joffri ħajtu, il-ferħ tiegħu ikun ġej mill-fedeltà ta' kuljum li jġedded bħalek l-iva tiegħu lill-Alla.
flimkien mal-Verġni mbirka ħarsu minn kull deni u għaw joffri lilu nnifsu lill-Alla. Ejnu jeleb kull biża u tfixkil sabiex il-ħajja tiegħu issir dejjem aktar sinjal tal-ġmiel u l-ferħ tal-imħabba li tingħata u jxerred fid-dinja lena tas-salvazzjoni ta' Ġesu li ġi fid-dinja mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi u jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. San Ġusepp, ħarris ta' kull vokazzjoni, imxi ma' Gabriel u mal-imsejħin kollha qalb ta' missier. Amen. Kantaw flimkien numru 4, O San Ġusepp. Għaddi fil-Knisja, jisib Ġesu moti għalina lajn u l-eżempju tiegħu. Ejja waħna wkoll inħarsu lejn Ġesu il-qaddej sofferenti u nitalmu minnu triq tal-qadi, aħna u nilqoh preżenti u ħaj fostna fl-Ewkaristija. Inkantaw flimkien iż-żajt mill-ġbir mill-Majestà, numru 5. Wara li tajna ima u tlabna l-interċessjoni tal-missier ta' Ġesu fuq dil-art, ejjew issa inqimu u naduraw lill-liben ta' Alla nnifsu illi għadda fostna l-bnedmin u li trid jibqa' magħna fl-Ewkaristija. Id-djaknu huwa l-qaddej tal-kelma u l-qaddej tal-Ewkaristija. Kemm hu sew mulej Ġesu li ninsabu hawn
u inti tinsab fostna u magħna. Għadna kemm afdajna lil danħuna fidejn il-missier putattiv tiegħek li ħarsek fuq din l-art. U bħal missier ta' qalb tajba u qiegħed anki jafdaħ lilek. Int li inti l-mulej li mgħallem il-ħabib, is-Salvatur. Ħanqedu mulej il-lejla il-qalb tagħna fil-qalb tiegħek. U b'mod speċjali rresqulek lil dan il-qaddej tiegħek Gabriel. Inwieġbu flimkien, mulej ħenna lina u ismana. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, għamel li l-Knisja tiegħek tfittex f'kollox ir-rieda tal-missier. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, għati li żgħażagħ li jinħu l-ġmiel tas-sejħa tiegħek ħajkunu għaddejja ta' saltnatek. Mulej ħenna lina u ismana. Ġesu ħobs tal-ħajja, seddaq fil-fedeltà lil Gabriel u lil daw kollha li jint sejjaħ biex jikkonsagrawlek ħajjithom. Mulej ħenna lina u ismana. Ejjew issa ftit momenti naduraw lil Ġesu fis-skliet. Iġbija sabiħa illi s-seminarista Gabriel għażel sabiex tkun fuq is-santi kif ukoll fuq il-poster illi ħabbar l-ordinazzjoni djakonali turi lil Ġesu arkubteħ bil-fardal ma għaddu qiegħed jaħsel riġlejn il-ħbieb tiegħu. Din hija ġbija mill-isbaħ illi titkellem bil-kbir dwar minnu Ġesu u dwar minnu dak li rid ikun ta' Ġesu. U d-djaknu dak illi Gabriel se jsir għada bitqejt tal-idejn tar-raj spiritwali ta' djoċesi tagħna tal-Isqof għandu propju din il-missjoni li jkun il-qaddej bil-fardal dejjem ma qaddu. Sew jekk hija id-dalmatika, it-toniċella, l-alba, sew jekk kienu l-ilbis ta' kuljum. Nitolbu għal Gabriel, nitolbu għal daw kollha illi fil-Knisja għandhom il-ministeru partikolari illi jkunu għaddejja tal-kelma, għaddejja tal-Ewkaristija, imma fuq kollox għaddejja ta' Kristu preżenti fil-fqir ta' żmienna, fil-ħafna forom u wuċuħ illi jieħu il-faqar, li tieħu l-miżerja fi żmienna. Nippreżentaw lil Gabriel quddiem Ġesu Ewkaristija preżentijaw fil-Knisja tal-Qala u fil-knejjes kollha. U inkomplu nakkumpanjaw bit-talb tagħna mhux biss fil-bqija ta' din il-velja imma matul dan il-lejl kollu. Sakemm għada insegwu aħna wkoll l-ordinazzjoni djakonali tiegħu illi se ssir fis-6:30 ta' filgħaxija fil-Katedral ta' Għawdex. Kif soltu jsir fil-velja ta' preparazzjoni għall-ordinazzjoni, issa il-kandidat għall-ordinazzjoni djakonali, il-seminarista Gabriel Vella mill-parroċċa tal-Qala ser jagħmel it-talba tiegħu imnebħa mill-vokazzjoni tiegħu u s-snin tal-formazzjoni tiegħu fis-seminarju u dan quddiem Ġesu Ewkaristija. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellies tiegħi, Alla tiegħi, sur tal-ken tiegħi u tarka tiegħi, qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u ken tiegħi. Mulej Ġesu, ninsabu hawn il-lejla biex nirringrazzjawk ta' dak kollu
li tagħmel magħna aħna li xejn ma jistħoq ilna. Mulej Ġesu, grazzi. Xi kultant ngħid imma dan minnu jew mhux kif jista' jkun. Imma dlonk inħoss xi ħaġa tgħidli jkun il-vuċi tiegħek ġewwa fija minnu żgur dan u jista' jkun ukoll. Anzi hekk hu. Iż-żmien jgħaddi u ma jistenna lil ħadd. Imma int Mulej Ġesu tinqeda biż-żmien u bl-istorja biex lilna u liet maħbuba tiegħek turina mħabtek u l-proġett tiegħek għalina. Ima proġett jagħmilna verament kuntenti, mimlija għena u paċi. Inħares lura Mulej Ġesu u ma narax ħlief li moħbija tiegħek taħdem f'ħajti, eżattament f'dawn il-25 sena li għaddew. U ta' dan m'hemmx kliem biżżejjed biex nirringrazzjak. Tajtni l-ħajja, għamiltni iben maħbub tiegħek, tajtni ġenituri u familja, tajtni ħbieb, tajtni edukaturi, tajtni saċerdoti eżemplari, tajtni persuni eżemplari, tajtni l-ħolqien ta' madwari, tajtni l-membri tas-soċjetà tal-mużew, tajtni l-grupp sabiħ u mdaqqas ta' ħbieb li nirringrazzjak ħafna u ħafna tagħhom u tas-sosten li dejjem sibt min-naħa tagħhom. Tajtni komunità parrokjali illi mxiet miegħi, kabritni u għalmitni ħafna. Tajtni formaturi fis-seminarju, komunità ta' seminaristi li kull sena kienet tinbidel imma dejjem kien turini mħabtek fija. Tajtni esperjenzi diversi fil-gżira tagħna u anke l-barra minn xtutna, mod speċjali ġewwa Modena mal-grupp ta' saċerdoti fil-parroċċja u fil-grupp tal-Scouts. Tajtni komunità illi ħabbitni anke l-bogħod u anke jekk ma kontx parti minnhom. Tajtni bosta u bosta affarijiet Mulej Ġesu illi jkolli noqgħod indurhom wieħed waħda waħda ma nispiċċaw qatt. Ma fuq kollox Mulej Ġesu tajtni l-vokazzjoni sejjaħtli. Sejjaħtli mhux biex tagħtini xi ħaġa u nżomm għalija, ma biex nipparteċipa fil-ħidma tiegħek. Mulej Ġesu, din is-sejħa li qed tagħmilli hekk verament inħoss li mhix sejħa li qed tgħid li Gabriel din issa tiegħek ħuda għalik. Imma tissejjaħli biex nipparteċipa miegħek. Inkun parti mill-ħidma tiegħek. U dan jagħmel ħafna kuraġġ Mulej Ġesu. Tu dan il-jiem tal-irtir ħareġ ħafna dal-aspett li Madonnok rid tagħmilni taċċertani li din il-ħidma mhix se tkun tiegħi waħdi. Ma jien se nkun parti mill-ħidma tiegħek. U allura ma għandix għax naqta' qalbi, għax se nsibek dejjem hemm. Nirringrazzjak Mulej Ġesu, għax dan kollu li tajtni għadek tagħtini u żgur se tibqa' tagħtini ma jistħoqlix. Imma inti tagħtihuli għax tħobbni. U dan nirringrazzjak Mulej Ġesu. Mulej, għal dan kollu li qed tagħtini, għal din l-imħabba kbira li inti bija ħabbejtni, għadek u se tibqa' tħobbni. Jiena llejla nintelaq f'idejk u ngħidlek hawn jien, ikun minni dak li trid int. Dawn il-kelmiet faċli ngħidhom Mulej Ġesu. Imma nemmen li inti se tkun hemm għalija biex dan il-Ministeru tad Djakunat li inti kif diġà qed se tagħmilni parteċipi fih ngħixu skont kif tixtieq qalbek. Il-lejla Mulej Ġesu nitolbok tagħtini l-grazzja li r-relazzjoni bejni u bejnek fil-momenti tat-talb ta' kuljum nibqa' nagħtiha, anzi nagħtiha dejjem iżjed l-ewwel post u mhux jekk jifdal. Mulej Ġesu,
Nitolbok bil-ħerqa din il-grazzja. Illa qabel kull opera, qabel kull laqa, qabel kull ħaġa li niġi msejjaħ biex nagħmel, jiena nsib il-mument tat-talb. Il-mument ta' bejni u bejnek, anke jekk ma jkollix aptit. Nitolbok Mulej Ġesu tagħtini din il-qawwa li neħtieġ sabiex verament bil-ħidma li nwettaq nkun ħaġa waħda miegħek. Mulej Ġesu, nirringrazzjak. Grazzi tas-sejħa, grazzi ta' din l-istorja li llum inġor miegħi. Grazzi tal-preżenza tiegħek anke meta ma nintebaħx bija. Waħfirli meta forsi nonqsok. Mulej Ġesu, illejla nixtieq inkompli nafdalek din is-sejħa li inti qed tagħmilli fil-waqt li ma tliet żgħażagħ tal-ktieb ta' Danjel infaħrek u ngħidlek mill-qalb. Imbierek int fil-wisa kollu tas-sema ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Amen. Il-Confessio Laudis biex ngħidu hekk ta' ħuna is-seminarista Gabriel Vella għada dan il-ħin ikun diaknu. Nitolbu għalih, nitolbu miegħu u nitolbu permezz tal-kant quddiem Ġesu Ewkaristija. Nitħejjew issa biex nirċievu il-barka Ewkaristika. Il-barka ta' Ġesu Ewkaristija. Aħna nagħmlu teżorek tal-istqarrija it-talba jirġa' mill-qalb ta' dan iż-żagħżugħ. Aħna stess induqu Mulej Ġesu kemm hi ħaġa sabiħa is-sejħa tiegħek għal kull waħda wieħed minna. U kemm hi sabiħa anke s-sejħa li wieħed jimxi warajk bħala Ministru tal-Knisja tiegħek. U Jeżis għalhekk nistedinkom biex flimkien ngħidu talba l-vokazzjonijiet numru 7 fuq il-fuljetti li għandkom. Nitolbu flimkien. Missier Qaddis sejjaħ aktar ħaddiema fl-għalqa tiegħek lil dawk li sejjaħ ejnhom jisimgħu u jilqgħu l-istedina tiegħek. Lil dawk li jilqgħu l-istedina tiegħek għatihom li jirbħu l-biża' u t-tfixkil li jiltaqgħu miegħu fit-triq. Lil dawk li jinsabu fit-triq għamilhom ħaddiema dejjem aktar qaddisa u ħabrika għal ibnek Ġesu. Amen. U Jeżis nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' ħuna Gabriel ta' dil-parroċċa u tas-seminarju tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema jgħid fl-art.
Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistruħuma fis-slim. Kantaw flimkien numru 8. Nitolbu, għatiju Alla missier il-fidili tijek li semmu innu ta' tifqil il-ħarru f'moti għalina u moħbi f'dan il-misteru għaddis u għamel li jum wieħed nikkontemplaw fid-dija ta' sebħ tijek bi Kristus jidna. Waqt li nilqgħu il-barka ta' Ġesu, ntolbuh sabiex magħna ibirek lil dan ħuna Gabriel Vella u jagħtih il-grazzja tiegħu illi bid-don ta' tqejt tal-idejn sejra tinżel fih fl-ordinazzjoni. Nitolbuk mulej tbirek ukoll lilna il-familji tagħna imma speċjalment il-dawk illi għaddejjin mitbatija għatijom jint il-kuraġġ biex jerfgħu is-salib tagħhom u jaqduh mas-salib tiegħek int illi ġejt biex tkun għaddej tal-umanità tal-bniedem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbira u Malla Marija Santisma, imbirka l-imqadsa Makulata Konċizzjoni tagħha, imbirek il-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Inkantaw flimkien numru 9.
Isem il-komunità tas-seminarju nixtieq nirringrazzjakom ħafna li naqqattu magħna din il-velja, nirringrazzja lill-Arċipriet, is-saċerdoti, lilkom li animajtu bil-kant, lilkom il-lejla l-qajtuna hawnhekk f'din il-parroċċa ta' Gabriel ħalli nakkumpanjaw fit-talb. It-talb tagħna jkompli hekk mill-10 tal-lejla matul il-lejl kollu sas-7 ta' filgħodu ta' għada, il-kappella tas-seminarju ħad tkun miftuħa għal-lejl ta' adorazzjoni. Imbagħad il-bambiniriet għada fil-għaxija fis-6:30 il-katedral insegwu hekk iċ-ċelebrazzjoni fit-talb billi narawha fuq il-mezzi tax-xandir tad-djoċeżi tagħna u hekk anke nitolbu għal dan ħuna. Huwa mument ta' ferħ, ejjew nippreparaw għalih b'żewġ strumenti li l-Knisja minn dejjem użat f'dawn l-okkażjonijiet li huma t-talb u anki sawma ċkejkna l-intenzjoni li l-Ispiritu Santu jinżel, ibirek, jikkonsagra lil dan il-qaddej tiegħu. Nixtieq wassal ukoll it-tislima tal-isqof tagħna li llejla minħabba ċirkustanzi li ma kellux kontroll fuqhom ma setax jissieħeb magħna għal dal-mument ta' talb. Imma ċertament fil-qalb tiegħu ta' missier iġorrek magħna talba ħerqana l-Ispirtu Qaddis biex għada jinżel fuq dan ħuna Gabriel. Qabel nagħlqu bl-aħħar innu xtaqt anki li nħalli fidejn l-Arċipriet għal kelma tiegħu tal-aħħar. M'għandix inżid ma' dak li qal ir-rettur. Niftakar biss Gabriel il-mixja tiegħek bdet miegħi meta wasalt hawnhekk jien bdejna flimkien din il-mixja. U hekk b'sodisfazzjon fis-sens li mal-komunità parrokjali kbirna flimkien, jien min-naħa tiegħi kbirt permezz tagħhom u intu wkoll permezz ta' il-komunità kbirna flimkien u skuprejna l-imħabba ta' Kristu. Jala dan il-mument tal-lejla u ta' għada b'mod partikolari kun mument sabiex inkomplu konfermaw is-sejħa tagħna u nitolbu aktar vokazzjonijiet, kemm reliġjużi kif ukoll saċerdotali. Ħalli l-mulej jkompli kbirek mhux biss il-parroċċja tagħna, imma d-dinja li għandha ħafna ħaġġ għal Kristu. Inkantaw flimkien numru 10. B'dak il-kliem sabiħ ta' dak l-innu kantat mod daqshekk ukoll sabiħ mill-żgħażagħ tal-parroċċja tal-Qala, niġu biex nagħlqu din ix-xandira tal-lejla li fija wassalnilkom velja ta' talb mill-Knisja Arċipretali ta' San Giuseppe u l-Immakolata Konċizzjoni fil-Qala bitħejjija l-ordinazzjoni djakonali tas-seminarista Gabriel Vella illi serin inxandrulkom għada il-ġimgħa 18 ta' Ġunju fis-6:30 ta' filgħaxija mill-Knisja Katedrali tal-Assunta fiċ-Ċittadella ta' Għawdex. Din ix-xandira titwassal kemm fuq dawn il-mezzi tax-xandir ta' djoċesi fuq permezz ta' Facebook u YouTube imma wkoll permezz ta' Shake Television għal benefiċċju ta' dawk li jixtiequ isegwuha permezz tat-televiżjoni.
Aħna nirringrazzjawkom ħafna illi kontu magħna għal dan il-mument. Nagħmlu tagħna wkoll l-istedina tar-rettur sabiex dawk illi jistgħu jingħaqdu fit-talb sew spiritwalment minn djarna, imma min jista' wkoll fil-kappella tas-seminarju fil-Belt Victoria fejn sas-7 ta' għada filgħodu se jkun hemm l-adorazzjoni fiskiet għal dan ħuna Gabriel. Nirringrazzjawkom ħafna illi kontu magħna u nagħtukom il-lejla tajba.